Tajb ħankomplu issa mill-Vanġelu skont Mattew u ħanaqraw minn kapitlu 5 vers 17 sa 20. Ġesu jgħid, tissopponux li ġejt biex nabolixxi l-liġi u l-profeti. Ma ġejtx biex nabolixxi, iżda biex inwettaqhom. Għax tassew ngħidilkom sakemm jgħaddu s-sema u l-art, jota waħda jew qrajjen wieħed b'ebda mod mhux se jgħaddi mill-liġi sakemm kollox isir. Għalhekk, kull min jannulla wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem hekk lin-nies se jkun imsejjaħ l-iżgħar f'Saltnet Ismawwiet. Imma kull min jagħmilhom u jgħallimhom dan se jkun imsejjaħ kbir f'Saltnet Ismawwiet. Għax ngħidilkom li jekk is-sewwa tagħkom ma jisboqx dak tal-Iskribi u l-Fariżej, żgur ismu mhux se titlu f'Saltnet Ismawwiet. Amen. Missier Ismawwiet, ringrazzjawk talli bibnek Ġesu inti kellimtna ċar, kellimtna b'mod illi għarafna li u għandu l-kliem tal-ħajja ta' dejjem u llum ninsabu żguri u persważi illi huwa l-qaddis tiegħek mibgħut fostna biex jirrkjamana għalik innifsek biex nkunu poplu miksub għalik, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, ħalli niddikjaraw l-eċċellenzi tiegħek illi ħriġtna mid-dlam għad-dawl meraviljuż tiegħek. Tolbuk mulej biex il-kelma tiegħek ta' bilħaq tħalli l-impatt tagħha fuqha, tħalli mulej nirreżistuha, anzi nitolbuk sabiex bl-ispirtu tiegħek tallimna l-vera sinifikat tagħha. X'irid jgħidilna hawnhekk Sidna Ġesu, sabiex aħna bħala dixxipli bħala studenti tiegħu nkunu lesti dejjem illi nisimgħu u nobdu, nisimgħu u nwieġbu minn ġurnata għall-oħra. U dan tolbuh għall-glorja u s-seb tiegħu. Amen. Ġesu der fostna bħala Salvatur. Però mhux Salvatur biex nibqgħu ngħixu fid-dnub. Huwa Salvatur illi jiġġustifikana bih aħna dikjarati ġusti quddiem Alla l-imħallef u bih ukoll aħna nitnattfu mid-dnub. U allura Sidna Ġesu Kristu ma jistax jonqos illi għandu stima l-ikbar, l-ogħla stima għal-liġi talla. Liġi talla illi ingħatat minn fuq il-muntanja Sinaj permezz ta' Mosè ħafna sekli qabel, issa Ġesu hawnhekk jagħmilha ċara li hu ma ġiex fostna, ma ġiex fuq din l-art biex jabolixxi jew iġib fix-xejn jew iwarrab il-liġi jew il-profeti. Il-liġi mogħtija minn Mosè, il-profeti li baqgħu jisqu u ifakru lin-nies dwar il-responsabbiltà tagħhom fil-patt li Alla għamel magħhom minn fuq il-muntanja Sinaj, Ġesu jgħidilna ma ġejtx biex nabolixxi iżda aktarx biex inwettaqhom. Ovvjament il-profeti Ġesu wettaqhom billi il-ħafna il-mijiet ta' profezziji illi huma taw minn qabel Ġesu wettaqhom. Meta Iżajja pereżempju jgħid illi ara l-verġni titqal u jkollha iben, Ġesu wettaqa dik il-profezzija. Jew meta fis-Salmi naqraw illi il-Messija kellu jgħid għandi l-aġġ, Ġesu wettaqa. Però Ġesu wkoll wettaq il-liġi, fis-sens illi fih il-liġi hija onorata. Ġesu onora obda l-liġi talla sal-iċken dettall. Mit-tnissil tiegħu sal-aħħar nifs meta lill-Alla qallu fidejk jiena nerħi l-ispirtu tiegħi. L-uniku bniedem illi onora u obda il-liġi. Ġesu wettaqa wkoll il-liġi fis-sens illi bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu il-Kristu huwa tmiem il-liġi għal ġustifikazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. Jiġifieri biex aħna nkunu illiberati minn quddiem it-tribunal talla, maħfurin u dikjarati ġusti quddiemu, tajjeb, għandna bżonn il-Kristu. Huwa Kristu li
il-bisna bis-sewwa u bil-perfezzjoni tiegħu. F'dak is-sens Kristu wettaq il-liġi. Għaliex għax il-liġi kienet tipponta lejh. Imqar fil-ħafna liġijiet, ħafna statuti u ordinanzi li Mosè ta' lill-poplu Iżraelita biex jagħmlu diversità ta' sakrifiċċji fit-tabernaklu. Sistema komplikata ħafna. Għaliex m'għandniex nagħmlu dik? Għax Ġesu wettaq. Ġesu huwa l-vera ħaruf tal-Alla issa li neħħa d-dnub tad-dinja. U allura dawk l-aspetti ċerimonjali tal-liġi, aspetti fejn jitlu sakrifiċċji, festi tal-lut, kellhom 7 festi il-lut matul is-sena, affarijiet ta' dieta x'jieklu jew ma jiklux. Tajjeb, il-Vanġelu jgħidilna l-Ġesu issa naddaf kull ikel. Dawk l-aspetti ċerimonjali Ġesu warrabhom għaliex sabu s-sinifikat tagħhom fih. Frattant il-liġi morali tibqa'. X'inhi l-liġi morali? Il-liġi morali tinġabar fil-qosor fl-10 kmandamenti. Li Alla kitibhom b'sebgħu stess, ovvjament lingwaġġ figurattiv, tajjeb imma ħaħsib biex direttament jagħtihom il-Mosè imnaqxa fuq żewġ twavel biex aħna ninżammu kontabbli lejhom. Ġesu bħala Salvatur ma jwarrabx il-liġi imma jisħaq kemm hija permanenti, kemm tibqa' għal ħafna raġunijiet. Però jridu nifhmu dejn l-ewwel ħaġa. Il-liġi ġiet l-ewwel imbagħad il-Vanġelu. L-ewwel ġie Mosè imbagħad il-Messija u mhux kombinazzjoni. Mosè ġie bħala preparazzjoni biex il-poplu tal-Alla iħoss il-ħtieġa tal-Messija. Iħoss li għandu bżonn Salvatur. U allura il-liġi tajjeb serviet bħala ħansejħula madmad. L-Apostlu Pietru sejħilha hekk. Madmad tqil illi laħna u laqas mis-sirrietna ma flaħna nġorru jgħidilna. Però jkompli jgħid li aħna nemmnu li aħna salvati bil-grazzja tal-Mulej Ġesu Kristu. Minn għalfejn Alla tal-liġi. Alla tal-liġi biex jagħmilna aware, iġibna konxi kemm aħna midinbin. U allura ħajkollna aktar aptit, ħajkollna aktar raġuni biex aħna nirrikorru għand Ġesu li huwa t-tabib il-fejjieq tar-ruħ tagħna. L-Apostlu Pawlu fil-Galatin kapitlu 3 jgħid illi l-liġi kienet il-mexxejja tagħna jew ħjar forsi kelma ħjar it-tutur tagħna. Il-kelma hija paidagogos li tfisser. Dak iż-żmien fi żmien ir-Rumani kien hemm l-ilsira ta' fuqha din. Kien hemm l-ilsira tajjeb u l-sir speċjali kien wieħed imqabbad biex joħsieb it-tfal ċkejkni jekk familja, sinjura ovvjament, kien ikollha dat-tifel, dan il-paidagogos kien imqabbad biex joħsiebu dat-tifel. U ħafna drabi kien jimxi miegħu b'mod disciplinarju, b'mod strett, jieħdu l-iskola jerġa' jġibu jara li jagħmel id-doveri kollha tiegħu, tajjeb kien qisu iffittat fuqu biex jitallaw sewwa. Pawlu jgħid il-liġi kienet il-paidagogos tagħna, kienet it-tutur jew il-preċettur jew l-għalliema tagħna biex toħodna għand Kristu. U ħsieb sabiħ ħafna. Dawk li ħossuhom imtaqlin bil-liġi, tajjeb, ħajsibu aktar faċli biex imorru għand Kristu li huwa r-rimedju, ir-rimedju moti minn Alla għalina. Aħna ħobbu nġibu l-illustrazzjoni, il-liġi hija mera, turik kemm wiċċek huwa maħmuġ, però ma tistax taħslek. It-tindif se ssibu fi Kristu Ġesu fid-demm imxerret tiegħu fuq is-salib. Mela l-liġi hija l-għalliema tagħna biex toħodna għand Kristu biex inkunu ġustifikati bil-fidi. Mela Kristjan vera, dixxiplu tal-affari tiegħu, jemmen illi hu maħfur minħabba Kristu. Imma Kristu irid illi hu jobdi l-liġi. Ara. Il-liġi iġġena ħossu is-swat tagħha għaliex għax inħarsu lejha aktar ma nitgħallmuha, aktar nirrealizzaw kemm aħna ma bdejniex. Wara f'dak is-sens il-liġi issawwatna. Frattant is-swat tal-liġi miksura
huwa neutralizzat bil-balzmu tal-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa balzmu. Il-Vanġelu huwa mediċina illi hija propjament totalina. 500 sena ilu Patrick Hamilton kiteb hekk u nixtieq naqrajilkom għax hija turi l-kuntrast bejn il-liġi u l-Vanġelu. Ma jistax jitħaltu flimkien, però jmorru flimkien perfettament. Waħda twieġeb għall-oħra. Isimgħu. Il-liġi turina dnubna. Il-Vanġelu jipponta lejn rimedju. Il-liġi tikkonvinċina mill-kundanna tagħna. Il-Vanġelu jipprovdina l-fidwa. Il-liġi hi kelma ta' għadab jew ta' rabja. Il-Vanġelu hu kelma ta' grazzja. Il-liġi hi kelma ta' disprament. Il-Vanġelu hu kelma ta' faraġġ. Il-liġi hi kelma ta' ansjetà. Il-Vanġelu hu kelma ta' sliem. Il-liġi tgħid ħallas id-dejn tiegħek. Il-Vanġelu jgħid Kristu ħallas id-dejn tiegħek għalik. Il-liġi tgħid int midneb, id-dispra, se tkun ikkastigat. Il-Vanġelu jgħid dnubietek maħfura. Għamel kuraġġ, se tkun salvat. Il-liġi tgħid patti għal ħtijietek. Il-Vanġelu jgħid Kristu patta għalik. Il-liġi tgħid fejn hu sewwa t-tjieba u t-pattija tiegħek innifsek għal dnubietek. Il-Vanġelu jgħid Kristu għas-sewwa ir-riparazzjoni u s-sodisfazzjon tiegħek. Il-liġi tgħid int marbut u obbligat lejja lex-xitan u l-infern. Il-Vanġelu jgħid Kristu ħelsek minnhom il-koll. Il-liġi twassal għall-Vanġelu, però l-Vanġelu ma jġibx fix-xejn il-liġi. Anzi, isaħħaħa. L-Apostu Pawlu wara li ta' fil-qosor x'inhu l-Vanġelu fir-Rumani kapitlu 3, jispiċċa biex jgħid allura aħna qed inġibu fix-xejn il-liġi permezz tal-fidi. Il-fatt li Pawlu qed jgħid li aħna ġustifikati bil-fidi apparti mingħajr l-opri tal-liġi. U allura jistaqsi, allura qed inġibu fix-xejn il-liġi permezz tal-fidi. Alla ħares jgħid. Iva aktarx aħna qegħdin inwettqu l-liġi, qegħdin nistabbilixxuha, qegħdin intuha posta. Illi issa bħala nies mirbuħa għal Ġesu Kristu, tajjeb, aħna mirbuħin biex inkunu kapaċi nosservaw l-ispirtu tal-liġi kif suppost. Mela, huwa essenzjali li inti tkun ikkundannat mill-liġi u tħossok ikkundannat. Importanti din. Tħossok ikkundannat mill-liġi. Għaliex il-liġi ta' Mosè, il-liġi ta' Mosè mbagħad turik l-soluzzjoni għal problema tiegħek mhix fil-liġi, imma fi Kristu Ġesu. Il-liġi għandha ħafna profezziji dwar Ġesu Kristu. Mosè nnifsu qal illi Alla qallu illi se nibgħatilhom profeta akbar minnek u minnhom għandhom jisimgħu. Mela, il-liġi tħossok ikkundannat, tisfurzak taħdem għal ħajja, kemm il-darba hemm fil-liġi ta' Mosè, illi jekk wieħed jagħmilhom dan-liġijiet jgħix bihom. Però nafu fil-qagħda dgħajfa tagħna li ma nistgħux nobdu l-liġi. Nobduha sa ċertu punt, però fid-Deuteronomju hemm miktub misħud kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa tal-liġi biex jagħmilha. Ma' kull ħaġa. Jekk jidhirlek tkun salvat bil-liġi, tittobdija kollha kemm hi ħajtek kollha. Li hija ovvjament xi ħaġa impossibbli. Allura il-liġi tippuntana lejn il-Vanġelu. Il-Vanġelu jistedinna illi mhux naħdmu għal ħajja, imma nemnu għal ħajja. Nafdaw fi Kristu għal ħajja tagħna bħalma qal hu stess min jemmen fiha għandu il-ħajja eterna. William Secker, Puritan ieħor da, jgħid illi qabel ma nduqu l-russa tal-miżerja tagħna nfusna ma nitpaxxew qatt bil-ħlewwa tal-ħmija Alla. L-ewwel tara fik innifsek
kemm verament inti dbet minn Alla. Kemm verament inti xewwix kontrih. Imbagħad fuq is-salib tara propjament ir-rimedju tiegħek. Sekker ikompli jgħid qatt ma nirrealizzaw kemm qabel ma nirrealizzaw kemm għamluna oxxen id-nubietna qatt ma naslu biex inresqu tribut ta' tifħil lil Kristu talli ħasilna. Iva, Kristu, is-Salvatur der biex jaqlana minn taħt il-kundanna tal-liġi, għax dik il-kundanna ħada u fuq nifsu fuq is-salib, dak is-sens Kristu wettaq il-liġi, biex issa mirbuħa u mifdijin minnu, illiberati minnu, u bħala s-sit ġdid tagħna jibatna lura lejn il-liġi. Però f'sens ieħor issa. F'sens ieħor. Jibatna lura lejn il-liġi għax dik il-liġi hija l-istandard etiku tiegħu. Ġesu dejjem onora l-liġi tagħna. Obdijaw nnifsu u rrikmanda lil ħaddieħor. Fit-tagħlim tiegħu meta ġie żagħżugħ għandu x'għandi nagħmel biex niret il-ħajta dejjem x'qallu? X'taqra fil-liġi? Ġesu il-liġi onora. U aħna bħala Kristjani llum il-ġurnata fil-waqt illi nafu illi maħniex ġustifikati bil-liġi, il-liġi inħobbuha. Il-liġi inħobbuha għaliex issa bl-Ispirtu Santu mod li jenna. Il-Ġesu Kristu għalalna l-Ispirtu jagħtina l-ħajja jgħidilna illi bih il-ġustizzja tal-liġi isseħħ fina. Aħna li ma nimxux skont il-laħam, skont il-passjonijiet ta' ġisimna, imma skont l-Ispirtu. Dik hija l-pożizzjoni tagħna. Tixxipli ta' Ġesu jarfu illi iva il-liġi imposta bija ma nsalvawx imma nsalvaw biex nobduha, biex nonoraw lill-Alla tagħna. Il-liġi hija permanenti u tibqa'. Infatti Ġesu jgħid tassew ngħidilkom sakemm jgħaddu s-sema u l-art. Mela sal-aħħar, vera? Sal-aħħar tad-dinja, sakemm jgħaddu s-sema u l-art, jota waħda jew rajjen wieħed b'ebda mod mhux se jgħaddi mill-liġi, sakemm kollox isir. Dak kollu li huwa profetizzat, kollu jrid iseħħ, tajjeb, u lanqas jota waħda, jota ħanidula isa koma. Sinjal ċkejken jew rajjen kien fl-alfabet Ebrajk daqsxejn ta' marka dikka żgħira kienet tagħmel differenza kif tippronunzja l-ittra. Allura anke fid-dettalji tagħha Ġesu jgħid illi xejn ma ħajtwarrab sakemm kollox isir. Għaliex il-liġi hija permanenti. Ir-raġuni hija din għaliex il-liġi talla turina in-natura morali talla, turina kif inhu Alla. Turina dusija talla, ġustizzja talla, il-ħnina talla, turina l-volontà tiegħu, ir-rieda tiegħu. Għalhekk l-apostli fil-kitbiet tagħhom Pawlu wieħed minnhom. Sikwit jikkwotaw mill-10 kmandamenti biex juruna dak il-kmandamenti għadhom għalina. Mhumiex xi ħaġa li Alla ta' lill-lut u llum skadew jew m'għadhomx jgħoddu jew saru antikwati. Rumani 13, Pawlu jgħid għalhekk la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tixitx, ħaġa b'oħra, la tixtieqx ħwejjex tal-oħrajn u jekk hemm xi kmandament ieħor jinġabar fil-qosor f'dawn il-kelmiet ħobb lil-għajrek bħalek innifsek l-imħabba ma tagħmilx deni lill-għajra għalhekk l-imħabba hija twettiq tal-liġi. Pawlu qed jikkwota l-kmandamenti biex jurina meta inti tistaqsi mistoqsija x'inhi l-imħabba? Kif inħobb? Aqra l-kmandamenti u tkun taf. Obdihom u tkun qed tħobb. Il-kmandamenti jispjegawna x'inhi l-imħabba. L-imħabba hija s-sugu, hija s-sustanza tal-kmandamenti. Ovvjament allura il-kmandamenti ma jistgħux jitwarbu. Għaliex Alla huwa mħabba u dak li jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla jammar fih. Li Ġesu neħħa ċertament hija liġi ċerimonjali, però dik qatt ma kienet maħsuba bħala xi ħaġa li ħatibqa'. Tajjeb, dik kienet mogħtija lill-poplu tal-Alla meta kien għadu ħajdu hekk fil-kindergarten.
Testament il-qadim kien qisu l-kindergarten. Pawlu jgħid Galatini 4 li dak iż-żmien konna miżmuma taħt tuturi u amministraturi sa żmien meta der Ġesu Kristu. Bih imbagħad aħna rċivejna l-adozzjoni. Ġejna introdotti fil-familja tagħna. Il-liġi ċerimonjali peress li kienet titkellem dwar sakrifiċċji li kienu biss dell tal-ħwejjeġ tajba li kellhom jiġu. Meta ġew dal-ħwejjeġ tajba? Bi Kristu Ġesu. Meta mbagħad ċeda ħajtu fuq is-salib propjament biex jaqlalna il-ġustifikazzjoni tagħna biex jaqlalna maħfra sħiħa. Lut kapitlu 10 jgħidilna l-liġi għandha biss dell tal-ħwejjeġ tajba li għandhom jiġu u mhux ix-xbija tal-ħwejjeġ infushom. Ma tista' qatt bl-istess sakrifiċċji li joffru minn sena għal sena bla ma jaqtaw xejn tagħmel perfett il dawk illi jersqu l-artal. Fatti mbagħad jgħid għax ma jistax ikun l-dem tal-gniedes u tal-bdaba tinneħħi d-nobiet. Dak is-sakrifiċċji li kienu jsir fit-tabernaklu mbagħad aktar tard fit-tempju kienu figurattivi, kienu ħanejdu hekk stampi minn qabel tas-sakrifiċċju wieħed u effettiv illi mbagħad offra Ġesu Kristu fuq il-Golgota. Allura dawk li huma mirbuħa minn Ġesu Kristu u saru dixxipli tiegħu ma jħarsux il-liġi bħala sistema ta' liġijiet legalistiċi bħalli kieku biex nikseb mertu meta nobdi l-liġi. M'għandekx għalfejn tikseb mertu. Għax għandek diġà mertu. Kristu tak il-mertu infinit tiegħu. Libsek bil-perfezzjoni tiegħu. Tajjeb? U allura rridu nisħquha din, rridu nenfasizzawha illi aħna maħniex salvati bil-liġi, ma salvati biex nobdu il-liġi. Hemm differenza enormi, hemm differenza daqskemm huma differenti l-Kattoliċi Rumani mill-Evanġeliċi. Waħda mill-kustjonijiet illi għadha mhix riżolta, għadha mhijiex solvuta hija proprjament din. Knisja Kattolika tgħid bil-fidi fi Kristu u bl-ubbidjenza tiegħek u bil-parteċipazzjoni tiegħek fis-sagramenti u billi tobdi il-primat tal-Papa. Dik hija s-salvazzjoni tiegħek. Aħna nemmnu li salvati bil-fidi fi Kristu biss mingħajr l-opri. Dik il-fidi qatt mi weħda, dik il-fidi tipproduċi l-opri tajba. Pawlu jgħid li aħna nafu li l-bniedem mhuwiex ġustifikat bl-opri tal-liġi, imma bil-fidi f'Ġesu Kristu. U aħna wkoll hemm minna f'Ġesu Kristu biex nkunu ġustifikati bil-fidi fi Kristu u mhux bl-opri tal-liġi. Għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. Galatin 2 vers 16. Ma mbagħad ikompli jgħid għax jien permezz tal-liġi mitt tal-liġi biex ngħix għal Alla. Sabiħa din. Permezz tal-liġi mitt tal-liġi. Il-liġi qatlitni. Il-liġi urietni kemm jiena vili, kemm jiena maħmuġ, kemm jiena korrott quddiem Alla. Dak kien xogħla. Permezz tal-liġi jiena mitt tal-liġi. Sabiex ngħix għal Alla. Mhux ngħix għalija nnifsi, mhux ngħix kif ifettilli, ma ngħix għal Alla. Il-liġi mela hija ħajdu hekk is-sillabu ġdid illi Ġesu jagħtina lilna l-istudenti tiegħu tajjeb sabiex nesprimu il-gratitudni tagħna bil-ubbidjenza tagħna għal-liġi inkun qegħdin ngħidu grazzi lil Alla talli inti kellek ħniena minna. Il-liġi għal Kristu jagħtilna, jirrikmandajilna u mhux hekk biss. Jagħtina wkoll ix-xewqa u l-abbiltà biex nagħmluha. Mhix differenza? Jagħtina x-xewqa u l-abbiltà, jagħtina l-kapaċità illi nobduha. Lut 10 vers 16 isimgħu x'jgħid. Dan huwa l-patt li jien nagħmel magħhom wara dawk li jiem jgħid il-mulej. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom u f'moħħhom niktibhomlhom u fid-dnubijithom u ħtijithom ma niftakarx aktar. Żewġ wedid kbar. Alla qed iwiegħed bil-patt il-ġdid illi jaħfrilna d-dnubietna kollha u
jagħtina atteġġjament ġdid, qalb ġdida, illi mhux nitbedu mill-liġi, anzi nfittxuha bħala xi ħaġa prezzjuża għalina, bħala xi ħaġa bżonjuża għalina. Infatti Ġesu jgħid illi min jgħallem hekk min jobdi l-liġi sal-liġi kien dettall. U jgħallimha lil ħaddieħor dan jissejjaħ kbir fis-salt tas-smawiet. Imma min ikun laxk bil-ħaġa ma għandix fin-nobdija tagħżel dak li jogħġbok. Ġesu jgħid da jissejjaħ żgħir fis-saltna tas-smawiet. L-ewwel nett nintabħu mill-ewwel illi fis-saltna tas-smawiet mhux kulħadd huwa l-istess. Mhux kulħadd huwa tal-istess kalibru u tal-istess kwalità. Għax kieku Ġesu ma kienx jgħid hemm iż-żgħar u hemm il-kbar fis-saltna tas-smawiet. Min huma l-kbar? Il-kbar huma dawk li jonoraw il-liġi tal-Alla billi jobduha u jgħalmu, jimmotivaw, jinkoraġġixxu l-ħaddieħor biex jagħmel l-istess. Dawk huma l-kbar fil-liġi tal-Alla. William Secker li semmejni aktar kmieni jgħid il-liġi li bija Alla jiggvernana hija għażiża għalih daqs il-Vanġelu li bih salvana. U naqbel miegħu perfettament. Il-Vanġel huwa għażiż għalina. Illi jurina li fi Kristu hemm maħfra, fi Kristu hemm aċċettazzjoni, fi Kristu hemm tindif. Secker jgħid li l-liġi hija talla daqskemm il-Vanġelu huwa talla. Il-liġi li bija Alla jiggvernana hija għażiża għalih daqs il-Vanġelu li bih isalvana. Infatti il-battalja li kellu Ġesu Kristu matul il-ministeru tiegħu meta kien jgħallem u jippriedka fost il-poplu kien il-taqbida li kellu kontra nies illi ippużaw li kienu qegħdin jobdu l-liġi mentri kienu qegħdin ħanejdu hekk jobduha bit-teatrini ta' parsi. Issa fil-bqija tal-priedka fuq il-muntanja Ġesu se jgħid li l-liġi hija profonda, il-liġi tindirizza l-qalb, il-liġi tindirizza l-intenzjoni, l-ħsieb tiegħek, għalfejn qed tagħmel l-ħaġa, mhux sempliċement illi tidher qed tagħmel, ma għalfejn qed tagħmilha. U ħajtina diversi eżempji. Imma qabel xejn jgħid li jekk is-sewwa tagħkom ma jisboqx, jiġifieri ma jissuperax, ma jkunx aħjar, ola minn tal-iskribu l-Farisej. B'ebda mod ma titlu fis-saltna tas-smawiet. Kemm għandna fejn noħdu bis-serjetà lil Sidna Ġesu Kristu. Jekk l-ubbidjenza tagħna ma tkunx aħjar, superjuri minn ta' dawk in-nies li kienu miżmumin fuq wiċċ l-idej dakinhar bħala l-aqwa nies reliġjużi, l-iskribi u l-Farisej. Ġesu irriġetta l-moralità tagħhom. Qal hija moralità superfiċjali tal-wiċċ, tal-li jidher biss. Ġesu qal irid ubbidjenza mill-qalb. Irid ubbidjenza reali. Ubbidjenza sinċira. Altrimenti b'ebda mod ma titlu fis-saltna tas-smawiet. Ġesu ovvjament mhux qed jgħallem illi aħna salvati bl-ubbidjenza tagħna. Imma l-ubbidjenza tagħna turi xi kwalità ta' dixxipli aħna. Aħniex ġenwini jew inkella fażulli. Aħniex ta' vera jew inkella ta' parsi. Ġesu jikkritika lil Farisej minħabba l-osservanza stretta tal-liġi, deret strettissima li kienu anke jagħtu l-għexur fuq il-kibx u l-kemmun u l-fejġel, pjanti żgħar kienu jagħtu l-għexur fuqhom. Ma għalhom mbagħad insejtu il-ħwejġ l-aktar importanti tal-liġi. Il-fedeltà, il-ġustizzja, il-ħniena, dawn meskom għamiltom, meskom għamiltu qal. Mingħajr ma titraskuraw il-bqija. Jiġifieri Ġesu irrid jurina illi konformità esterna għal-liġi mhijiex biżżejjed. Altru li mhix biżżejjed. Irid ikun hemm attitudni ġewwiena xierqa qbil fil-qalb li inti titaxxaq u titenna fil-liġi tal-Alla. Jekk naqraw is-Salmi vera, hemmhekk għandna stampa sabiħa ħafna kif għandna nittrattaw għal-liġi, Salm 119.
Salmista mek jgħid, o kemm inħobba l-liġi tiegħek, nimmedita fuq għal-jum kollu. Mhux il-ħadd biss, il-jum kollu kienet l-għaxqa tiegħu. Kemm unbierek dak il-bniedem li ma jimxiex fuq il-parta ħażina imma il-meditazzjoni tiegħu hija fuq il-liġi tal-Mulej u fuqha jaħseb lejl u nar. Dawn huma d-dixxipli illi jrid Ġesu Kristu. Dixxipli ta' vera. Dixxipli illi ma jobdux il-liġi bl-apparenza għal wiċċ in-nies bħall-ipokriti. Qalbhom imbeda minn Alla. Imma jobduha għax il-Alla jħobbuh. U il-fidi Kristjana hija propjament relazzjoni mal-Alla vera, qegħdin naqblu hawnhekk hija relazzjoni mal-Alla. Hija r-rabta tagħna mal-Alla, il-mixja tagħna mal-Alla. U riekob bniedem x'inhu tajjeb, xi rrakjiedi Alla minnek illi timxi miegħu bl-umiltà u tħobb is-sewwa. Kif inħobb is-sewwa? Ovvjament Alla urini x'inhu s-sewwa, urini x'inhi r-rieda tiegħu, kif? Bil-kmandamenti tiegħu. U Ġesu jgħidilna qisu li bħala dixxipli tiegħi illi tagħmluha. Mela, xi stima għandek għal-liġi tal-Alla? Xi stima għandek għal-liġi tal-Alla? Kemm ta' bilħaq tasal biex tgħid mal-Apostlu Pawlu jien nitenna bil-liġi tal-Alla skont il-bniedem ġewwieni. Iva, jkompli jgħid illi sab li għandu konflitt għax fil-waqt illi jħobba l-liġi tal-Alla mhux dejjem jobdija u dik kienet xi ħaġa li tniktu. Kienet xi ħaġa li kien qiegħed tagħmlu miżerabbli. Imma rridu nibdew minn hawn. Tħobba l-liġi tal-Alla. Il-għal Ġesu mhux biss jirrikmanda, imma jagħtiha bħala madma tħelu, mhux kiefer. Fuq l-ispallejn tad-dixxipli kollha tieħudu l-madma tiegħi fuqhom u tgħallmu minni. X'ħan nitgħallem minn Ġesu Kristu? L-ewwel nett Ġesu irid li l-liġi tal-Alla nonorawha. U allura qed mistoqsija, x'konformità reali qed ikollok mal-liġi? Qed taqbel mal-liġi minn ġurnata għall-oħra. Qed taqbel mal-liġi fid-diskors tiegħek, fl-email tiegħek, fil-ħsibijiet tiegħek, f'kull ma tagħmel. It-tielet, tassumi li tista' tiksirha f'xi punti bħalli kieku xejn. Din hija djufija li mbagħtu minnha l-kol kemm aħna. Illi iva irrid osserva l-liġi tal-Alla, però nżommu ċertu rokna, ċertu garzella, ħanejdu hekk, illi hemmhekk nista' niksir għall-liġi. Ma Ġesu qed jgħid minn inti żgħir fis-Salt ta' Smawwiet. Inti żgħir. Għaliex Ġesu jrid ubbidjenza stretta u kompluta u komprensiva għall-liġi kollha tal-Alla. C.S. Lewis jgħid illi jekk trid ir-reliġjon illi fiha tħossok komdu tagħżilx il-Kristjaneżmu. Mur għażilx waħda mill-ħafna reliġjoni li qegħdin jiġu propagati llum fejn jgħidulek itappulek fuq darek jgħidulek kollox sew. Il-Kristjaneżmu vera li tkun dixxiplu ta' Ġesu qatt ma tista' tħossok komdu fih. Qatt. Għax taf x'inhu l-ideal? L-ideal aktar tard Ġesu jgħidilna kunu mel intom perfetti bħalma missierkom fis-Smawwiet perfett. Dak huwa l-ideal. Kif tista' qatt tħossok komdu fih? Frattant nafu illi aħna mill-qwejn fil-Maħbub ibnu. Mill-qwejn! Alla tagħna merba. Alla daħħalna fis-saltna tiegħu. Alla tagħna il-jett illi nissejħu liedu minn issa stess. Araw bliema mħabba ħabna l-missier illi nissejħu li Alla. Ma bħalu li Alla ma jfissirx nistgħu nillaxkaw. Ma jfissirx nistgħu nabbużaw mill-grazzja Alla. Altru. L-aħħar mistoqsija, il-mixja morali tiegħek minn ġurnata l-oħra tixbaħ tal-Fariżej jew ġejja minn qalb ġustifikata. Ġejja minn qalb maħfura, għax qalb maħfura tħobb. Vera, dik il-mara illi marret għand Ġesu bdiet tixxuttalu taħsillu riġlejh bid-dmuħ u mbagħad tixxuttahomlu b'xara stess. X'mun il-Fariżew tkaża biha. Ġesu għallu storja, għallu din kienet midjuna ħafna u nħaffrilha ħafna, għalhekk tħobb ħafna. Tħobb ħafna.
aktar ma liġi tixlina kemm aħna midinbin, aktar se mmorru għand Ġesu Kristu biex nihbew fih u allura nħobbuh iktar. Hekk taħdem il-liġi tagħna. U allura aktar qudiem Ġesu se jgħallimna kif imissna nobdu għal-liġi tagħna. Mhux superfiċjalment, ma mill-qalb. Mhux għal wiċċ in-nies imma qisna fil-preżenza tagħna. Il-liġi illi Alla tajjilna biex bija jiddistingwina illi aħna ta' bilħaq qegħdin nafdaw f'ibnu Ġesu Kristu. Amen.